Il-mart tal-qalb huwa n-numru wieħed tal-kawżi tal-imwiet fid-dinja. F'Malta dan jammonta għal 20% tal-imwiet u jaffettwa kemm l-irġiel kif ukoll in-nisa b'mod ugwali. Il-professur Robert Xwiereb, chairperson tad-Dipartiment tal-Kirurġija, jispjega li l-iktar fatturi li jżidu r-riskju tal-mart tal-qalb huma t-sokkor, il-pressjoni għolja, ix-xaħam fid-demm, is-sigaretti, il-piż żejjed, in-nuqqas ta' eżerċizzju u l-istress. Jgħid ukoll li hemm fatturi ġenetiċi u li l-mart fil-qalb jista' jintiret. Qal li ħafna mill-imwiet jistgħu jiġu evitati minna stess. Jista' jagħmilha billi jiċċekkja l-pressjoni, jiċċekkja t-sokkor, jiċċekkja l-kolesterol, jiċċekkja l-pis u jekk għandu problema hemmhekk jibda jieħu l-kura biex inniżżilha l-pressjoni, biex jikkontrolla t-sokkor, biex inniżżel ix-xaħam fid-demm, biex inniżżel il-pis, billi jagħmel id-dieta, billi jibda jagħmel l-eżerċizzju u billi jieħu l-mediċini li hemm bżonn u jkompli jikkontrolla. Iwissi wkoll dwar l-użu tas-sigaretti. Dawk li qed jismawna li qed ipejpu jridu jieħdu azzjoni llum qabel għada biex iwaqfu s-sigaretti. U jekk aħna nagħmlu dal-punti, kollha kemm aħna, il-rata tal-attakki ta' qalb f'pajjiżna innaqsuha u anki nistgħu kważi ngħidlek nevitawha speċjalment fiż-żgħar. Il-professur Xwiereb qal li meta persuna ssofri attakk tal-qalb tinduna mal-ewwel. Tant ikun qawwi l-ġieħ, tant ikun jisu ġej ħażin, ixxarrab l-araq li jinduna mal-ewwel. Kull minuta tott. L-importanti li dak li jkun mal-ewwel imur lejn l-isptar. Iżda hemm mart ieħor bħal qalbajjiena li tista' tirriżulta minn attakk tal-qalb. Il-professur Xwiereb spjega li l-avvanzi fil-mediċina u anke mediċini ġodda jgħinu sabiex jittiebu s-sintomi u l-persuna tirritorna għal ħajja normali. Intant bilan li tinħolu aktar kuxjenza il-ġimgħa filgħodu fil-fwajjer tal-Isptar Mater Dei ġiet ċelebrat il-Jum Dinji tal-Qalb fejn saru diversi testijiet tas-saħħa fosthom tal-pressjoni u tat-sokkor kif ukoll mixja madwar l-isptar li ħallithom bla nifs.